5 ta' Ottubru, Santa Marija Faustina Kowalska. Verġni u apostlu tal-ħnina divina, għexet bejn is-snin 1905 u 1938. Santa Marija Faustina Kowalska, magħrufa llum fid-dinja kollha bħala l-Apostlu tal-ħnina divina, hija meqjusa mit-teoloġi bħala waħda mill-mistiċi kbar tal-Knisja. Hija kienet it-tielet wild minn 10 imwildin ġo familja Kampanjola, fqira u reliġjuża f'raħal fil-qalba tal-Polonja. Faustina ġiet magħmda fil-Knisja parrokjali u ngħatat l-isem ta' Helena. Sa minn tfulita fiha spikkaw it-tjubija, l-imħabba għat-talb, il-bżulija u l-ubbidjenza, kif ukoll is-sensittività kbira li hija kellha għall-miżerja umana. Bilkemm laħqet għamlet 3 snin ta' skola għax fl-età ta' 14 sena telqet mid-dar sabiex tgħin il-ġenituri tagħha u taqla lejxin tagħha bħala għaddejja fl-ibliet li kienu jinsabu fil-qrib. Meta kellha biss 7 snin, sentej qabel l-ewwel tqarbina tagħha, Elena kienet diġà qiegħda tħoss ruħha is-sejħa għal ħajja reliġjuża. Meta aktar tard qalet lill-ġenituri tagħha b'din ix-xewqa, bil-qawwa kollha huma ma ridux iħalluha tingħalaq f'kunvent. Minħabba din is-sitwazzjoni, Elena għamlet li setat biex twarrab din is-sejħa divina. Imma wara d-dera ta' Kristu jbati u ċanfara b'dal-kliem: kemm ser indum nissapportik u kemm ser iddum tgħidli le. U bdiet tfittex kunvent fejn setat tidħol soru. Ħabtet ħafna bibien ta' kunventi imma ħadd ma laqagħha. Fl-aħħar, fl-ewwel ta' Awwissu tas-sena 1925, Elena daħlet fil-kunvent tal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet tal-Madonna tal-Ħniena ġewwa Varsavja. Fid-djarju tagħha hija kitbet: derli li kont dħalt fil-ħajja tal-ġenna. Kien hemm talba waħda ħirġa bil-qawwa kollha minn qalbi, talba ta' Ratti l-ħaj. Madankollu, wara ftit ġimgħat kellha tentazzjoni kbira li tmur f'kongregazzjoni oħra fejn ikollhom aktar ħin għat-talb. Kien f'dan il-waqt li l-Mulej Ġesu uriha wiċċu midrub mimli tbatija u qalilha: ser tkun int li tekkaġunali dan l-uġigħ jekk inti tħalli dan il-kunvent. Jien għal hawn sejjaħtlek u għall-imkien isiet u jiena ħejjejt ħafna grazzi għalik. Meta daħlet fil-kongregazzjoni, Helena rċevit l-isem ta' Swor Faustina. Hija għamlet in-novizzjat tagħha fi Krakovja u hemmhekk fil-preżenza tal-Isqof Stanislaw Respond ħadet l-ewwel voti reliġjużi tagħha. 5 snin wara għamlet il-professjoni tal-voti perpetwi tal-kastità, faqar u ubidjenza. Għalkemm ingħatat xogħol f'xi wħud mid-djar tal-kongregazzjoni tagħha, għaddiet żmien itwal fid-djar ta' Krakovja, Blok u Vilnius fejn wettqet id-dmirijiet ta' koka, ġardinara u purtinara. Minn barra ma kien hemm xejn xjuri il-ħajja mistika tagħha tal-għaġel u mimlija għana. Hija kienet twettaq id-dmirijiet tagħha b'ħeġġa kbira. Kienet tosserva bil-fedeltà ir-regoli kollha tal-ħajja reliġjuża, kienet iżżomm il-ġabra u s-skiet fil-waqt li l-ħin kollu kienet iġġib ruħha b'mod naturali, dejjem burdata tajba, ta' qalba tajba u mimlija mħabba li ma tfittix li hu tagħha mal-proxmu. Ħajjitha kollha kienet mibnija fuq sforz kontinwu għal għaqda dejjem iżjed sħiħa ma' Alla waqt li tikkopera ma' Ġesu batta sagrifiċċji fil-ħidma tas-salvazzjoni tal-erwieħ. Hija stqarret fid-djarju tagħha: Ġesu tiegħi, inti taf, sa minn xkuniti jiena rrid tinsir qaddisa kbira, jiġifieri jiena rrid inħobbok b'imħabba hekk kbira li ma jkun hemm ħadd iżjed li jkun ħabbek daqshekk sissa. Huwa id-djarju tagħha li kixfilha l-profondità tal-ħajja spiritwali tagħha. Jekk naqraw dawn il-pitazzi b'attenzjoni ikonna stampa tal-ogħla grad tal-għaqda tar-ruħ tagħha ma' Alla.
kemm Alla fittex li jżomm kumpanija lir-ruħ tagħha kif ukoll l-isforzi u t-taqbid tagħha fit-triq lejn il-perfezzjoni nisranija. Il-mulejta, grazzi kbar, id-don tal-kontemplazzjoni, berf profond tal-misteru tal-ħnina ta' Alla, deriet, rivelazzjonijiet, il-pjagi moħbijin, id-don tal-profezija u li taqra l-irwieħ kif ukoll id-don mhux komuni ta' żwieġ mistiku. Għalkemm kellha din l-abbundanza ta' doni kitbet hekk la grazzi, la rivelazzjonijiet, la estasi, lanqas id-doni mogħtija lir-ruħ ma jagħmluha perfetta, imma aktar il-għaqda intima tar-ruħ ma' Alla. Il-qdusija u l-perfezzjoni tiegħi huma bbażati fuq l-għaqda intima tar-rieda tiegħi mar-rieda ta' Alla. L-istil awster ta' ħajjitha flimkien mas-sawm li kien jgħejjija li hi kienet ħadet fuq annifisha wkoll qabel ma ngħaqdet mal-kongregazzjoni, tant neħħewla s-saħħa minn ġisimha li meta kienet għadha postulanta kien meħtieġ li jibatuha skolimwaw qrib Varsavja sabiex tkun tista' terġa' tieħu saħħitha. Qrib it-tmiem tal-ewwel sena tan-novizzjat tagħha kellha esperjenzi mistiċi li ġabula uġigħ mhux tas-soltu ta' dak li jsejħulu il-lejl mudlam tar-ruħ. U aktar tard kellha dbatijiet spiritwali u morali li kellhom x'jaqsmu mat-twettiq tal-missjoni li hija kienet qiegħda tirċievi mingħand il-Mulej Ġesu. Suor Faustina offrit ħajjitha bħala sagrifiċċju għal midinbin u minħabba dan kellha dbati wkoll diversi dbatijiet sabiex permezz tagħhom setgħet tgħin lil ruħhom. Fl-aħħar snin ta' ħajjitha id-dbatijiet interni ta' dak li jsejħulu il-lejl passiv tar-ruħ u l-mar tal-ġisem żdiedu fl-intensità. It-tuberkulożi li xterditilha attakkatilha il-pulmuni u l-kanal tal-ikel minħabba f'hekk darbtejn kellha toqgħod għal kura ta' diversi xhur fl-isptar ta' triq Pranik fi Krakovja. Bla saħħa f'ġisimha, imma matura għal kollox spiritwalment, hija mietet fama ta' qaddisa, faqda mistika ma' Alla nhar il-5 ta' Ottubru tas-sena 1938. Bilkemm kellha 33 sena li 13 sena minnhom għexithom bħala reliġjuża. Il-fdalijiet tagħha tpoġġew fil-qabar komuni fiċ-ċimiterju tal-Kunvent fi Krakovja. Fl-1966 waqt il-proċess ta' ġmier ta' informazzjoni għall beatifikazzjoni ta' Suor Faustina, il-fdalijiet tagħha ġew trasferiti għall kappella tal-Kunvent. Dan l-liċej huwa moħud mid-djarju ta' Santa Faustina, paragrafu numru 635. 25 ta' Marzu. Filgħodu waqt il-meditazzjoni il-preżenza ta' Alla daret miegħi b'mod speċjali għax rajt il-kobor li ma tistax tkejlu ta' Alla u fl-istess ħin kif hu jindenja jitbaxxa lejn il-ħlejjaq tiegħu. U mbagħad rajt lill-Omm Alla li qalt li kemm toġob lil Alla dik ir-ruħ li timxi bil-fediltà fuq l-ispirazzjonijiet tal-grazzja tiegħu. Ingħatajt il-feddej lid-dinja, inti għandek tkellem lid-dinja dwar il-ħnina kbira tiegħu u tħejjija għat-tieni miġja ta' dak li qatt irid jiġi, mhux bħala salvatur ħanin imma bħala imħallef ġust. O kemm tkun terribbli dik il-ġurnata. Il-jum tal-ġustizzja, il-jum tal-korla divina huwa fiss. L-anġli jirtodu qudiemu. Kellem lill-erwieħ dwar din il-ħnina kbira sakemm għatem żmien li tingħata l-ħniena. Jekk inti ma titkellimx issa, inti jkollok twieġeb għal għadd kbir ta' erwieħ f'dak il-jum terribbli. Tibża minn xejn, ibqa' fidila sal-aħħar. Jien nissimpatizza miegħek. Lil din reliġjuża sempliċi bla skola imma kuraġġuża,
li aftat lil mulejn Ġesu għal kollox bla ebda limitu huwa ta' il-missjoni kbira li xandar il-messaġġ tiegħu ta' ħniena indirizzat lid-dinja kollha. Illum huwa qalilha jien qiegħed nibatek bil-ħniena tiegħi għand in-nies tad-dinja kollha. Jiena ma rridx nikkastiga lill-umanità li qiegħda tbati, imma nixtieq infejjaqa u nrossa mal-qalb tiegħi mimlija ħniena. Inti s-segretarja tal-ħniena tiegħi, jiena għażiltek għal din il-missjoni f'din il-ħajja u fil-ħajja l-oħra, sabiex inti tarraf lill-erwieħ bil-ħniena kbira tiegħi għal-jom u sabiex inti tħeġġiġhom biex ikollhom fiduċja fil-ħniena tiegħi bla tarf. Fi ftit kliem, il-missjoni tagħha tikkonsisti fil-li tfakkarna fil-veritajiet tal-fidi tagħna li kienu sa minn dejjem imma li qisna insejnihom dwar l-imħabba ta' Alla mimlija ħniena għall-bnedmin u fil-li twasslilna surijiet ġodda ta' devozzjoni lejn ħniena divina li meta aħna nipprattikawha tmexxina sabiex aħna niġġieldu fil-ħajja spiritwali fl-ispirtu nisrani ta' fiduċja u ħniena. Id-djarju li Ġesu ikkmanda lil Suor Faustina biex isommu fl-aħħar 4 snin ta' ħajjitha huwa speċi ta' ġurnal fejn l-awtriċi kitbet ġrajiet li kienu qegħdin iseħħu jew li kienu diġà seħħew u li kellhom x'jaqsmu l-aktar mal-laqat li r-ruħ tagħha kellha ma' Alla. Analiżi dettaljata u magħmula bis-sena tal-pitazzi tagħha kienet meħtieġa sabiex seta' jittieħed minnhom dak kollu li ġie meqjus li huwa essenzjali għall-missjoni tagħha. Issa d-djarju ta' Santa Faustina Kowalska flimkien ma' tarif ieħor dwar id-devozzjoni li xtaq il-mulej jinsabu wkoll online. Tista' ssibhom f'sit jekk tfittex fuq Djarju ta' Santa Faustina. Jeżisti wkoll grupp li jxerred id-devozzjoni lejn il-ħniena divina fuq Facebook bl-isem ta' Devozzjoni lejn il-ħniena divina Malta. Għal siltiet mid-djarju ta' kuljum, video bit-talba ta' 3 ta' wara l-ofsinhar, stampi, posters, riflessjonijiet, attivitajiet u aktar dwar din id-devozzjoni lejn il-ħniena divina wieħed jista' jingħaqad ma' dan il-grupp. Għandna bżonn inxandru il-messaġġ tal-ħniena divina mad-dinja kollha. Ejjew ilkoll ngħinu billi ngħaddu din l-informazzjoni lil ħbieb tagħna fejn inkunu anke fuq Facebook u f'kull fejn hu possibbli. Din kienet ix-xewqa ta' Ġesu espressa lil Santa Faustina. U jgħid li jagħti grazzi speċjali f'din il-ħajja u fil-ħajja eterna lil kull min ikun apostlu ta' din il-ħniena billi ixandara kull fejn jista'. Ħatkun il-ħarsa ħanina ta' Alla fuqna l-koll u fuq l-eżiż tagħna, issa u għal dejjem. Talba. Santa Faustina, inti qedtilna li l-missjoni tiegħek kellha tibqa' sejra anki wara mewtek u li inti ma kontx se tinsina. Il-mulej Ġesu tak ukoll privileġġ kbir meta qallek li inti strument f'idejh u li għalhekk tkun tista' tqassam il-grazzi kif trid, lil min trid u meta trid. Fiduċja sħiħa f'dan il-kliem, aħna nitolbu l-interċessjoni tiegħek biex naqalgħu il-grazzi li għandna bżonn. Għedna fuq kollox biex aħna nafdaw f'Ġesu bħalma kont tagħmel int u b'dan il-mod nigglorifikaw il-ħniena tiegħu f'kull mument ta' ħajjitna. Amen.